Grazie Lele Xefora, Ministru, Segretarju Permanenti. Eċċellenzi, u naħseb nista' ngħid issa kollegi, għax dinna naħseb hija l-ewwel stqarrija tiegħi, l-ewwel intervent tiegħi bħala l-ambaxxatur jew designate ambassador għall-Istati Żgħar. Xi ħaġa ġdida naħseb fl-istorja ta' Malta. U huwa ta' onur kbir naċċetta din il-kariga u llum l-enfasi hija forsi iktar fuq il-kelma żgħira milli fuq il-kelma stat kontra dak li huwa l-prassi f'ħafna ministeri ta' l-affarijiet barranin. Iktar ma pajjiż ikun żgħir ħafna drabi iktar iħossu kważi obbligat li jfakkar il-ħadd ieħor li huwa stat bħal ħadd ieħor. Imma llum bejnietna naħseb għandna niddedikaw ftit ħin u nfakru lilna nfusna x'tip ta' stat aħna. U allura flimkien ħanipproponilkom viżjoni, aġenda u anke forsi xi għodda ta' kif Malta tista' tippreżenta ruħha aħjar bħala stat żgħir, b'enfasi kif qed fuq il-kelma żgħir. F'dinja kbira però li hija dinja wkoll magħmura minn ħafna stati żgħar. Waqt ovvjament aħna għandna enfasi tagħna u l-prioritajiet tagħna f'ċerti pajjiżi, mod partikolari fl-Unjoni Ewropea. Hemm ukoll però fora differenti fejn Malta naħseb tista' taqta' figura iktar prominenti, iktar viżibbli. Dan qed ngħidu wkoll b'sens ta' umiltà, nixtieq nibda billi napprezza x-xogħol li diġà sar f'dal-qasam minn ħafna nies qabli. Niftakar fil-kollegi tiegħi l-Università pereżempju Charles Farrugia aw il-Professur Gottfried Perotta magħna, Edward Warrington, Charles Polidano, Paolo Attart, dawn huma kollha persuni li b'xi mod jew ieħor li nobrigulju taw il-kontribut tagħhom għal ħsieb dwar Malta bħala gżira nibda fuq kollox, bħala arċipelagu, mhux gżira waħda ma grupp ta' gżejjer, imma bħala wkoll stat, small island state. Fil-fatt ħafna drabi nistaqsi lili nifsi kif ma kenniex iktar nies minn dan il-pajjiż daqshekk nisfuqu li ħasbu u ppreżentaw modelli, teoriji, strateġiji ta' kif Malta tista' ġipruha aħjar bħala stat żgħir. U dinha forsi marbuta ma' dak li tqal mill-kelliema qabli li dak li huwa familjarment magħruf għandu bżonn forsi jintesa għal ftit u nħarsu leħ minn perspettiva differenti. Għaliex diffiċli immens għalina bħalma hu diffiċli għal ħuta li titkellem fuq l-ilma li nitkellmu fuqna bħala pajjiż żgħir. Għax din hija realtà tagħna. Ħafna drabi meta nkun imsiefer u nħuss hemm f'konferenzi, inħobb ħafna nuri mappa ta' Malta tal-gżer Maltin mill-ajru. U għal minn ma jafx id-dimensjonijiet ta' Malta, dik il-mappa ma tfisser assolutament xejn. Imma meta nfakkarhom u nurihom u jħarsu lej ir-runway, ir-runway tagħna twila ftit iktar minn 3 kilometri għal minn ma jafx. Ħafna drabi tisma' n-nies jitbismu u anke jitqu fl-udjenza. Għaliex? Għax jirrealizzaw kemm hu żgħir il-pajjiż. Il-pajjiż huwa twil 8 runways. Dak huwa t-tul ta' pajjiżna. 8 runways long. U din il-gżira, 8 runways long, hija sovrana, waħda, kif qalilna l-Ministru, l-unika waħda, gvern maqut, minn fost iktar minn 500 gżira fil-Mediterran. Dik hija l-uniċità tagħna, imma jew nħarsu wkoll issa lejn Malta bħala parti minn komunità ta' stati żgħar. U nfakkar konftit hawnhekk ġej lezzjoni tal-ġeografija għal xi wħud minnkom. Forsi anke xi pajjiżi li xi wħud minnkom qos bistafu li jeżistu. Daw huma mapp interessanti, nista' naqsam is-slides magħkom iktar tard, hemm anke l-website minn fejn qed jieħdu daw ir-ritratti. Id-daqsijiet tal-pajjiżi skirati mhux bil-popolazzjoni kif aħna drabi imdorrijin, imma bit-territorju tagħhom, territorju tal-art. Nibdew bil-Vatikan, Monaco, kif qed taraw hemm diversi dak li huma msejħin ħafna drabi l-istati vera ċkejknin tal-Ewropa, microstates, Vatikan, Monaco, San Marino, Liechtenstein, Malta qed hemm magħhom fl-għaxar post, jiġifieri Malta hija l-għaxar l-iżgħar pajjiż tad-dinja bħala territorju, xi ħaġa li nħobb insemmiha jien nfakkar lil nifsi dwarha. Hemm pajjiżi mbagħad li jinsabu fil-Paċifiku u fil-Karibew bħal Nauru, bħal Tuvalu,
daw ma pajizi zar ħafna. Aħna ġganti ħdejnum. Fjek aħna naħsbu li aħna zar, meta nħarsu li dawn il-pajizi, niftakru li aħna ġganti. So, huwa Nawru hemm inqas nies. F'Nawru miljem Birkirkara, per eżempju. Spera ħatma jieħu għalih li użajt il-Birkirkara per eżempju. Tuvalu l-istess. Il-Maldives iġbaħna ħafna bħala popolazzjoni u anke bħala territorju. Il-Grenada l-istess. Imma Grenada għandha popolazzjoni ħafna żgħar minn Malta. Ġifri fost il-pajjiż li qed tarawha fuq l-ewwel slide, Malta u Monaco huma dawk li għandhom l-iktar density ta' popolazzjoni qawwija u din hija parti mir-realtà tagħna. Ambaxxatriċi Bonnici ġiġa fakkritna li għalkemm għandna x-xemx u l-baħar m'għandniex l-ispazju. Għall-ispazju li għandna qgħu pataflu n-nies. U nibqgħu niżlin il-lista u naraw l-istess għaw ħafna pajjiżi relattament żgħar ftit ikbar minna bħala territorju, bħala popolazzjoni dawl qed taraw quddiemkom kważi kollha popolazzjoni iżgħar minn tagħna. Bi ftit eċċezzjonijiet, waħda minnhom Mauritius, pajjiż interessanti ħafna, popolazzjoni ftit iktar minn miljun ruħ, Trinidad and Tobago l-istess fil-Karibew ftit iktar minn miljun ruħ, u hemm ukoll fuq il-mappa Singapore. Pajjiż interessanti ħafna, pajjiż li kważi kellu storja tixbaħ ħafna l-Malta fis-snin 50 u 60, ex-kolonja Angliża, bażi militari, f'daqqa waħda saret surplus għall-Imperu Ingliż, irdu jaraw se jagħmlu. Fil-każ ta' Singapore ippruvaw qabdu ma' pajjiż ieħor, imma l-ġemellaġġ ma qabilx, telqet għal rasa, kienu anki ġew Malta biex jaraw Malta x'qed tagħmel biex tqum fuq saqajha. U iktar ma' dażmin donnu l-sitwazzjoni nqalbet u issa iktar Malta qed ħares lejn Singapore biex naraw x'nistgħu nitgħallmu mis-suċċess ekonomiku għall-inqas ta' Singapore. Din hija parti mir-realtà ġeografika ta' pajjiżna. Parti mir-realtà ġeografika wkoll ta' pajjiżna hija u din nfakkarkom ftit dwarha hemm ħafna pajjiżi relattivament żgħar fid-dinja. Jekk naqbdu l-pajjiżi kollha li huma rappreżentati fil-ġnus maquda, 193, mhux veru. U niskirawhom wara xuxin mill-iżgħar pajjiż saċ-Ċina. Skont il-popolazzjoni. U nfittxu l-average. Nfittxu il-pajjiż li jinsab fis-97 pożizzjoni. Il-pajjiż li jinsab fis-97 pożizzjoni bħala popolazzjoni huwa l-Finlandja. Il-Finlandja għandha popolazzjoni ta' 5.3 miljuni. Xi tfisser din? Ġifieri hemm l-istess ammont ta' pajjiż li għandu popolazzjoni ta' 5.3 miljuni u inqas daqs kemm hemm pajjiżi li għandhom popolazzjoni ta' 5.3 miljuni jew iktar. Li jfisser li l-anomaliji fid-dinja mhux l-istati żgħar, l-anomaliji fid-dinja huma l-istati l-kbar. Dawk huma l-istrambi għalkemm huma minn għalihom li huma normal u li lna jgħidulna li aħna żgħar u kultant jistaqsuna għal fejn eżistu. Il-brand Malta. X'nafu fuq il-brand ta' Malta? Ħafna pajjiżi ma jafux bina. Naħseb hija wkoll l-esperjenza ta' xi wħud minnkom, speċjalment meta tmorru postijiet għall-ewwel darba, in-nies ikunu forsi puliti u jagħtu l-impressjoni li jafu dwar Malta meta tibda tistaqsihom ġieli lanqas jafu li Malta huwa pajjiż. Kien hemm skandlu żgħir l-Iżlanda, kien hemm il-kap ta' wieħed mill-partiti popolari hemmhekk, kien fl-oppożizzjoni dak iż-żmien minn għalija, li kellha tiskuża ruħha għax kien minn għalija li Malta mhuwiex pajjiż sovran. L-Iżlanda hemm anke ċikkulata li għandha isem Malta. Fil-Karibew u anke fl-Afrika jiena għandi kollezzjoni interessanti d-dar, għandi għexieren ta' fliexken u lanet li jisimhom Malta. Ġej minn pajjiż differenti, dan huwa wieħed minnhom, il-Ġamajka, Malta. Dana xi mossa mill-Ministeru tal-Affarijiet Barranin biex nagħmlu reklam tal-pajjiż, ma nafx hekk aħna nisponsorjaw daw id-ditti aħna, ħadd ma qal li qed nisponsorjawhom. Imma ovvjament il-kelma Malta hemmhekk f'dak il-każ ġejja mill-kelma Malt. Kelli nistaqsi speċjalista tal-Malti x'in hija Malt bil-Malti u qal li l-kelma hija maħmur. Il-kelma Malt bil-Malti. Jiġifieri din ukoll parti mill-problema ta' branding ta' pajjiż, huwa meta inti jkollok konoxxenza ta' oġġett
li mandu xej x'aqsam mal-pajjiż u kultant dak l-oġġett li jieħor huwa aktar familjari f'ċertu kuntesti mill-isem tal-pajjiż innifsu. Poġġejt ukoll is-sur Saliba hemmhekk għaliex hemm intervista miegħu fuq Facebook fuq tema proprju bħat-tema li għandi quddiem illum jiena Malta żgħira f'dinja kbira. Fejn semma li esperjenzi għadda minna u għandi kun kien sejjer mis-Sirja għal-Ġordan, waqa fuq il-frontiera u l-uffiċjal tal-immigrazzjoni ma rridx jemmen li dan ġej minn x'imkien li jismu Malta. U kellu jinterroga u jistaqsih sew minn fejn u fejn jinsab dan il-pajjiż. Poġġejt ukoll ritratt ta' Defni għaliex kif tafu wkoll intkom parti mill-branding negattiv li huwa esposta lih il-pajjiż bħalissa huwa marbut mal-fallout mill-assassinju tas-Sinjura Caruana Galizia. M'hemmx dubju li dan għamlet ħafna ħsara l-reputazzjoni ta' Malta. Jiena meta jistaqsuni persuni ngħidilhom li din hija l-unika ġurnalista safejna fien li ġiet maqtula f'Malta. Jiġifieri għalkemm ovvjament ma naqsux mir-rispett tal-persuna u dak li ġara huwa ċertament xi ħaġa ta' min jismerriha. Meta npoġġuha f'kuntest, huwa kuntest li għandna napprezzaw iktar allura il-safety, is-sigurtà relattiva li tinsaf dan il-pajjiż. Imma ċertament hija xi ħadd irġu wkoll naħdmu dwarha. Għall-preżentazzjoni tiegħi qatt naħseb ftit u rrid noffrilkom metodoloġija ta' kif nistgħu napprezzaw aħjar ir-rwol ta' Malta fid-dinja. U mort fuq metodu li għal dawk minnkom li forsi għandhom background ta' psikoloġija jfakkarhom fil-hierarchy of needs ta' Abraham Maslow li jibda minn attitudni ta' xi ħadd li jħossu paranoid, kif anke semma l-Ministru fil-bidu, jibża anke l-eżistenza tiegħu u mmorru li lil għal sitwazzjonijiet fejn dak li jkunu assertiv komdu li jippreżenta ruħu anke fuq forum fuq mejda reġjonali jew globali. U dan huwa mudell li fil-fatt huwa żviluppat minn tnejn min-nies, psikologu Amerikan Brian Hall, bl-għajnuna ta' Benitonna, ex-arċipriet ta' San Paul tar-Rabat. Ma nafsar minnu Benitonna, ma nafx għadu xħaj. Jiena mezmin jallimni anki studji soċjali l-università. U kien naħseb wieħed mill-ewwel soċjologi Malta fil-fatt fis-snin 60. Mela, se naqbad kull waħda minn dawn l-iskermi. Nibda mill-blu li huwa l-iktar fażi bażika ta' sopravvivenza fejn dak li jkun qed jipprova jissieled tal-eżistenza tiegħu u nimxu l quddiem fażi mill-blu għall-aħdem mill-aħdar għall-isfar u mill-isfar għall-abjad ħalli naraw allura kif daw jistgħu japplikaw għal pajjiżna. Huma proġettati bħala vjaġġ, bħala evoluzzjoni, bħala trasformazzjoni, huwa proċess ta' tkabbir ukoll ta' maturazzjoni. Imma xejn ma jtellef milli dak li jkun ikun jopera f'diversi gradi fl-istess ħin f'kuntesti differenti. Nibdew mill-ewwel stadju. Dil-ġimgħa ħareġ ktieb miktub minn skolar akademiku Ingliż mill-Università ta' Bath, Archie Simpson. Għandu website fuq Facebook fuq Small States, jiddelitta bl-studi tal-pajjiż iżgħar. U dan ħareġ ktieb fuqna jismu A Theory of Dysfunctionality, sinjuri, ġifieri. Dan huwa ktieb li jiddiskuti kif il-pajjiż iżgħar, speċjalment dawk żgħar ħafna microstates fl-Ewropa huma dysfunctional. Mhumiex joperaw bħala stati propji normali skont dal-awtur. U jgħidilna għaliex. Stat normali skont dal-awtur għandu jkollu armata. L-istat iddefendi l-pajjiż mill-invażjoni. Pajjiż normali m'għandux jiddelega ċertu funzjonijiet tiegħu, pereżempju munita, il-strutturi li mhumiex fil-kontroll tiegħu. L-ordni intern ta' pajjiż m'għandux ikun dominat u mmexxi minn pajjiżi oħra. L-infrastruttura għandu jkun sovran fl-infrastruttura tiegħu u jieħu ħsieb il-provvista tal-enerġija tiegħu. U l-kultura nazzjonali għandu jieħu ħsieba wkoll. U mhux iddelega lil ħadd ieħor. Issa fuq diversi minn dawn il-punti nistgħu niftu diskussjoni sħiħa, imma hemm diversi pajjiżi li jiddelegaw waħda jew iktar
minn dawn il-kondizjonijiet li l-ħattijħor, Monaco, jekk il-gvern Franċiż jala il-vit, Monaco m'għandux ilma. Dawk minnkom li anki forsi għandhom esperjenza fuq il-ġnus Magħquda, meta kull sena titla għal-votazzjoni riżoluzzjoni dwar il-Palestina li tobliga l-Iżrael li rispetta drittijiet tal-Palestinjani, eċetera, eċetera. Ħafna drabi nsibu li apparti l-Iżrael u l-Istati Uniti, ovvjament, jivvutaw ukoll kontra din il-mozzjoni pajjiżi bħal il-Gżejjer Marshall, l-Istati Federati tal-Mikronesja u Palau. U forsi nkom tgħidu li daw il-gżejjer li aħna qatt ma smajna bihom forsi li jinsabu fil-Paċifiku. Daw x'interess għandhom mill-pożizzjoni tal-Iżrael u l-pożizzjoni tal-Palestina. Ir-raġuni hija sempliċi, daw il-pajjiżi huma finanzjati mill-Istati Uniti għalkemm huma sovrani u għandhom siġġu fil-Ġnus Magħquda. Iddelegaw il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin tagħhom. L-Istati Uniti, immaġinaw. U xorta meqjusin bħala stati sovrani. Jiġifieri definition ta' sovranità llum ukoll hija diskutibbli. Hemm żewġ territorji li fis-snin design kienu diġà għalulhom jekk tridu tistgħu tidħlu fil-Ġnus Magħquda. Imma daw ma ddeċidew li ma japplikawx għax ma jaqbilhomx. Qed nitkellem fuq il-Gżejjer Cook u Niue li huma tnejn dipendenzi ta' New Zealand. Ir-raġuni għalfejn ma applikawx u daħlux membri tal-Ġnus Magħquda hija sempliċi, jekk jagħmlu hekk jitilfu l-passaport ta' New Zealand. U għal dawn in-nies huwa ħafna iktar importanti li jkollhom dik il-card, dik il-wild card li kunu jistgħu jmorru barra minn pajjiżhom milli li jiffanfraw li jieħdu pjaċir bis-sovranità tagħhom. Ħafna drabi daw il-mistoqsijiet dwar stat f'dinja kbira u krudila u kattiva. Jitnislu wkoll minn mumenti storiċi partikolari, per eżempju il-Commonwealth, ħan nitkellem iktar fuq dal-waqt, kien daħal fi stadju ta' riflessjoni dwar il-vulnerabilità ta' pajjiżi, partikolarment tal-invażjonijiet, wara l-1983 meta il-Grenada, ġa semmejnija dal-għodu, ġiet invaduta mill-Stati Uniti primarjament għalkemm kienet impenġija bħala forza ta' koalizzjoni ta' diversi stati differenti. Naddu għat-tieni stadju, fuq dan m'għandix għalfejn nitkellem ħafna għax dan huwa l-ħobs tagħkom. It-tieni stadju huwa meta pajjiż allura jaraf li huwa rikonoxxut bħala pajjiż moħħu mistrieħ mill-eżistenza tiegħu, dak li kultant jissejjaħ the extantism of states, il-fatt li inti teżisti, la darba teżisti diffiċli, ħafna ma tibqax teżisti, u ma ftit il-każijiet fis-seklu 20 ta' stati li kienu jeżistu ġewwa assorbiti minn stati oħra. Malta tinsaq fuq l-intersection ta' dawk iż-żewġ ċiċriki kif tafu, membri sħaħ tal-Unjoni Ewropea, kif ukoll membri sħaħ tal-Commonwealth u għal dawn l-aħħar kemm issa 16-il sena ospitajna darbtejn il-CHOGM, il-Commonwealth Heads of Government Meetings. Membri wkoll tal-Ġnus tan-Nazzjonijiet Magħquda, membri tal-Kunsill tal-Ewropa, parti integrali minn proċess tal-Barcellona li provaj laqqaf flimkien l-istati tal-Mediterran. U b'rabtiet intimi kemm mal-Ingilterra għal diversi raġunijiet storiċi u kulturali, kif ukoll mal-Italja, ovvjament il-ġar tagħna. U forsi napprezzaw ukoll il-fatt li ninsabu f'nofs il-Mediterran u allura anki il-ħtieġa ta' relazzjonijiet tajbin u li jiżviluppaw mal-ġirien tagħna il-Libja u t-Tuneżija. Dan m'għandix għalfejn elaboru għax daw hekk intkom talmuni. It-tielet fażi huwa l-fażi ta' fejn Malta tmur lil nissa mit-territorju reġjonali tagħha u tħares li anfisha bħala plejer globali, plejer jista' jkollu aġenda li twassal għal ċertu bidli, ċertu inizjattivi fuq platform internazzjonali. Hawnhekk nirreferi għall-inizjattiva dwar il-Liġi tal-Baħar, United Nations Conference on the Law of the Sea, kif tafu Arvid Pardo, hemmhekk hemm l-istatwa tiegħu li hemm fid-daħla għall-Università tagħna. Il-Vulnerability Index li ġi żviluppat anke bl-għajnuna ta' kollegi Maltin, fostom professur Lino Brigulio, l-International Maritime Law Institute li jinsab fil-campus tal-Università ta' Malta, però organizzazzjoni kif tafu tal-Ġnus Magħquda tramite l-International Maritime Organization. L-Istitut għall-Istudju tal-Gżejjer u Stati Żgħar li għalaq 30 sena fl-Università.
Għanna wkoll il-Small States Center of Excellence li jina nara li għandu prospetti interessanti u li nistgħu niżviluppaw l-qudiem li jinsab ukoll ibbażat Malta u niftakru wkoll fir-rwol li Malta tilab kultant meta tiġi mitluba biex twassal flimkien partijiet li għandhom storja ta' rivalry, ta' mibeda, ta' suspett bejnietom u il-famous Bush-Gorbachev summit ommi kienet lifesaver matul dik is-sanit u kella tagħti l-first aid li xi baħri russu kien waqa' l-baħar u bagħtha mill-hypothermia. Waħda mill-episodju li tirrakkonta li ommi dwar dak l-episodju. Il-1989. Ir-raba u l-aħħar fażi hawnhekk nistgħu noħolmu ftit forsi. Tippermettuli jekk noħlom jiena wkoll, naħseb parti importanti kultant il-ħolm isir realtà. Malta għamlet żmien parti mill-familja ta' Small Island Developing States li hija waħda mill-fora magħrufa u rekonoxxuti mill-ġus maquda. Meta dħalna fl-Unjoni Ewropea kellna nwaqgħu dik l-sħubija, però meta nħarsu lejn il-pożizzjoni ta' Malta fid-dinja ta' stati żgħar ħafna minnhom gżejjer, Malta ċertament hija fost l-iktar monija, fost l-iktar armata bħala riżorsi umani, fost l-iktar popolati, għandha l-iktar università kbira u antika fost din il-popolazzjoni, għandha l-iktar ekonomija diversifikata minn din il-popolazzjoni. Dan huma affarijiet li kultant ninsewhom aħna. Aħna waħda mill-vantaġġi kbar tagħna li jekk tiġi daqqa fuqna minn barra għandna tant setturi differenti fl-ekonomija li ċ-ċansiż huma li mhux is-setturi kollha se jieħdu l-istess daqqa. Naħseb l-eżempju tal-COVID-19 tagħna eżempju ta' kif jista' jiġri da. Għandna l-industrija tat-turiżmu li qalet daqqa kbira kif nafu, imma industrija oħrajn baqgħu għaddejjin u allura ħaġa tpatti għall-oħra. Din hija xi ħaġa li diversi stati sfortunatament m'għandhomx. F'Novembru li għadda r-rettur professur Alfred Weller, rettur tal-Università, kien qiegħed jinawgura l-ġipsoteka li hemm fil-kampus tal-Belt, kien qed jagħlaq il-ċelebrazzjonijiet tal-250 anniversarju mill-rifundazzjoni tal-Università ta' Malta. U ħin minnhom qal naħseb biex jipprovoka li kieku ma kinitx għall-università u r-riżorsi l-infrastruttura edukattiva tal-pajjiż, il-Maltin monijin bin-naċ, mos u lampuki. Dawn huma l-kliem li jużaw. Jiena forsi kont inżid anke l-patata. Għax naħseb tagħmel niftakru fiha wkoll. Kultant ninsewha din, sewwa s-sofistikazzjoni tal-ekonomija tagħna ta' dak li joħroġ mill-istituzzjonijiet edukattivi tagħna u wkoll parti mill-wirt, mill-legat tal-istorja tagħna. Fuq din is-slide u dal-waqt nagħlaq poġġejt anke David Attenborough. David Attenborough kulħadd sema bih illum huwa ambaxxatur de facto tal-pjaneta. F'dal kommentarju li ħejja s-sena l-oħra fakkarna kif pajjiżi bħal Costa Rica għandkom il-bandiera tagħhom hemmhekk u Palaw huwa żomm bħala eżempji ta' kif daw il-pajjiżi qegħdin joffru opportunità għal din aħjar. Costa Rica bil-preservazzjoni tal-foresti, Palaw bil-preservazzjoni tal-ibħra tagħha. Malta x'tista' toffri f'dan il-kamp. Il-popolazzjoni tagħna ma tippermettilniex li nkunu leaders fejn jidħol il-protezzjoni tal-ambjent. Imma fejn jidħol l-ekonomija u diversifikazzjoni tal-ekonomija, naħseb hemmhekk għandna ħafna x'nagħmlu li ħadd ieħor. Poġġejt anke l-mappa tal-Afrika biex tfakkarna fejn qegħdin u li hemm kontinent kbir qed jikber u li jistgħu wkoll jistana u nistgħu nistanaw minnu, naf li wkoll parti mill-politika tal-Ministru. U poġġejt ukoll biex nfakkru li nfusna wkoll li apparti li stati żgħar hemm għexieren ta' stati li mhumiex indipendenti ejhom sejħulhom territorji allura possibb bħal Cook Islands, Bermuda, eċetera, Greenland, Faroes. Hemm iktar minn 100 minn dawn il-postijiet li għalkemm mhumiex stati sovrani huma territorji li xi wħud minnhom għandhom il-permess tal-istat sovran tagħhom li anke jkollhom preżenza internazzjonali. Ġifieri llum id-diplomazija kultant insejħulha paradiplomacy din. Id-diplomazija mhix biss stat ma' stat imma anke territorji awtonomi ma' territorji awtonomi oħra jew ma' stati sovrani oħra. Nista' nagħlaq bi-storja żgħira jekk għandi ċans. Inħobb insemmiha din. Dinha isha storja. Issa bħal dak ta' Esopu,
li tinsab fl-eluq ta' ktieb klassiku f'dan il-qasam, Small States in World Markets, miktub minn Peter Katzenstein fis-snin 80. L-istorja hija Edward Zrinch, li da' Zrinch il-problema kbira ta' ħajtu hija li jaħrab minant is-serb, u allura jmur għand il-kokka s-simbolu tal-erf għall-parir. U l-kokka tgħidlu li Zrinch faċli sieħbi, kull m'għandek tagħmel titgħallem it-tir. Jekk titgħallem it-tir, ħataħarblu s-serb. Nafu biżejjed li Zrinch ma jtirx. Imma li xorta waħda, jirna xilu jaħarbu s-serb kultant, għax kikum għaw z-rinċijiet. Dana biex ifakkarna li s-soluzzjoni miex dejjem s-soluzzjoni tal-għaref, s-soluzzjoni kif preskritta mill-kodba mit-teoriji tal-gbar, ħafna minnhom aħna mitmumin, mhux veru, kif anki semma l-Ministru dal-Għodu, fuq kodba fuq teoriji maħdumin fejn? L-Ingilterra, l-Amerika, il-Germania, Franza, mhux veru, pajjiżi kbar, pajjiżi kontinentali. Aħna jiena nistied inkom nkunu ftit iktar flessibbli fl-idea tagħna, nkunu ftit iktar kreattivi, ħalli niftakru li aħna stat żgħir f'dinja kbira. Grazzi ħafna.